Rebħa Laburista fl-elezzjoni kienet tfisser li m'għandniex minn xiex nibżgħu. Messaġġ ċar mill-imprenditur Jorgen Fenech lil Melvin Teuma lura fl-2017. Messaġġ biex iserraħ ras il-middleman implikat fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. E kif fil-qorti komplet il-komparazzjoni fil-konfront ta' Fenech, l-avukat Jason Azzopardi li qed jidher parte ċivili għall-familja Caruana Galizia staqsa lil Teuma għalfejn Jorgen Fenech kien batlu link b'survey tal-Malta Today. Teuma wieġeb li Fenech kien iserraħlu rasu li dment li Labour jirbaħ l-elezzjoni u ma se jkunu protetti. Dan kien il-messaġġ li kien wassallu fi żmien meta kien qed ikun pjanat l-assassinju tal-ġurnalista. Tul is-seduta komplew jinstemaw aktar recordings ta' konverzazzjonijiet bejn il-middleman u Jorgen Fenech, bl-ispetturi Keith Arnaud u l-avukat Jason Azzopardi jistaqsu diversi domandi lil Teuma. Fix-xhieda tiegħu Melvin Teuma qal li kien irrabjat ħafna għax Fenech kien wedu li jgħidlu meta u fejn se jiġi arrestat, iżda baqa' ma qallu xejn. Teuma qal kont niblaffja bil-kummissarju għalkemm imbagħad il-middleman jgħid li kien imwerwer li qed jippruvaw jeħilsu minnu. Mistoqsim il-Maġistrat Rachel Montebello għal min kien qed jirreferi Teuma jwieġeb Keith Schembri u Jorgen Fenech. F'moħħi Keith Schembri kien fl-istess keffa ma' Jorgen. Qal ukoll jien ngħid li Keith Schembri imdaħħal żgur, għalkemm jirrepeti li Schembri qatt m'għamel kuntatt miegħu. Teuma xehed li darba fost l-oħrajn ċempillu Jorgen Fenech, għalli tmura issa wara l-bib ta' Keith Schembri għax dak ma jafda lil ħadd. Qedlu jien sejjer għawdex bil-familja. Teuma xehed li kien Jorgen Fenech li kien indikalu d-data tas-16 ta' Novembru bħala d-data tal-arrest tiegħu. Imma kien qallu biex ma jinkwetax u li meta jarrestaw u kien se jmur jikol il-pastizzi quddiem id-depo u jistennih joħroġ għax m'għandhom xejn fuqu. Minflok, kompla Teuma, dak li għamel Fenech kien li kien se jmur dawra bil-bowt. Mistoqsi minn fejn kien iġib l-informazzjoni kollha Jorgen Fenech, Teuma wieġeb mingħand Keith Schembri u s-Sur Valletta, b'referenza għall-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta. Intant matul l-jum seħ żvilupp importanti jekk kif issa wara li ilu x-xhur jiġi akkużat diversi allegazzjonijiet serji l-eks kummissarju Lawrence Cutajar ġie sospiż minn konsulent mal-Ministeru tal-Intern. Isem Cutajar reġa' feċ fl-aħħar jiem wara l-istorja fit-Times kienet tindika li hu seta' kien il-persuna li ta' tip-off lil Melvin Teuma li kien se jiġi arrestat. Dan allegatament ħareġ minn recordings li ġew fidejn il-Europol fl-aħħar ġimgħat. Mhux magħruf kif kien possibbli li l-Pulizija Maltija ma waslitx għal dawn ir-recordings li kienu fil-hard drive tal-middleman.